Il-kapijiet tal-iskejjel li taħabtu wiċċhom ma' diversi sfidi b'mod partikolari fejn jidħol l-impenn amministrattiv. Stqar dan il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt li kienet jindirizza seminar organizzat mill-Union tal-Allima l-MUT bit-tema li maniġjar ta' skejjel aktar effettivi u moderni. Il-Ministru tal-Edukazzjoni qal li ma' żmien il-Gvern ċentrali se jikkontrolla l-immaniġjar ta' kuljum fl-iskejjel sabiex il-kapijiet tal-iskejjel ikunu responsabbli biss mill-element edukattiv. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li l-bidliet fis-settur tal-edukazzjoni ma jiġux mill-lum għal-għada u fadal ħafna xisir f'dan il-qasam. Bħala eżempju, semma l-fatt li għatanna studenti li ħallu l-iskola qabel iż-żmien, oħrajn li jifqu mill-edukazzjoni malli jalqu 16 sena u oħrajn li lanqas jgħaddu mill-eżamijiet tas-sekk. Huwa saħaq li t-teknoloġija tilab parti importanti mill-edukazzjoni tat-tfal u konferma li l-proċess tat-tablets li l-Gvern se jkun qed iqassam lill-istudenti huwa għaddej. Minnaħa tiegħu, il-President tal-MUT Kevin Bonello laqab sodisfazzjoni l-ħsieb li esprima il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo li l-kapijiet tal-iskejjel jitnaqsilhom ix-xogħol amministrattiv biex jiffukaw aktar fuq l-aspett purament edukattiv. Kevin Bonello qal ukoll li l-Union tal-Allima kienet ħejjed dokument li jirrigwardja il-liġi tal-edukazzjoni u li fil-jiem li ġejjin se tippreżentah lill-Ministru tal-Edukazzjoni għad-diskussjoni. Preżenti għal dan is-seminar kien hemm ukoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Joe Cassar.